Tinedit skema li se tnaqqas l-ispiża tas-self bankarju għas-soċjetajiet mużikali Maltin u Għawċin. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici. Din l-iskema b'investiment ta' 280,000 euro se tagħti lill-każini l-għodda meħtieġa biex wettqu titjib essenzjali, rinnovazzjonijiet meħtieġa u proġetti li jsaħħu l-irwol tagħhom fil-komunità. B'din l-iskema, soċjetajiet mużikali li jieħdu self mill-bank kummerċjali se jibbenefikaw minn sussidju annwali li jkopri 50% tal-imaġ dovut fuq self approvat mill-bank. L-appoġġ hu kkalkulat fuq ammont massimu ta' self ta' €900,000 u jista' jingħata l-massimu ta' 10 snin konsekuttivi. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti, Luke Dalli, saħaq li din l-iskema se tnaqqas il-pis finanzjarju fuq il-każini tal-banda. Dan qed nagħmluh sabiex nagħtu iktar nifs lill-każini tal-banet u dawn il-flus li kieku jitħallsu bħala imax jintużaw sabiex ikun iktar xogħol komunitarju, xogħol li ninvestu fiż-żgħażagħ tagħna kif ukoll ikonna iktar attivitajiet fil-komunità li fl-aħħar mill-aħħar se jagħtu iktar lura lill-komunitajiet tagħna. Il-Ministru Bonnici tenna kif l-iskema se tnaqqas il-pressjoni li joħolqu l-imaxxijiet għolin meta jiġu biex jieħdu self minn bank kummerċjali. Dawk is-soċjetajiet li ma gawdewx minn din l-għajnuna u b'kollox hemm madwar 78 soċjetà, aħna ridna li noħolqu skema li tindirizza l-ambizzjoni tagħhom, l-aspirazzjoni tagħhom. U allura llum nidejna l-ewwel darba skema li bija aħna bħala gvern se nkunu qed nidħlu ma' dawn is-soċjetajiet meta jieħdu loan kummerċjali mal-banek.